Ma' tmiem tas-sena skolastika wasal ukoll it-tmiem tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-Ġnien sigriet li għal dawn l-aħħar 5 snin kienet qed torganizza l-Fondazzjoni Maltija għall-Ħarsien tas-Soċjetà. Din is-sena t-tema kienet mezzi sostenibbli ta' kif wieħed iħares l-ambjent tal-madwar fejn studenti ta' bejn is-7 u l-10 snin minn 10 skejjel differenti kienu jiltaqgħu biex jiddiskutu l-irwol tagħhom fil-ħarsien tal-ambjent. Lorella Gatt, uffiċjal minn Fondazzjoni, spjegat li din it-tema niżlet tajjeb ferm mal-istudenti. Naħseb il-highlight kien li tfal meta tmur għandhom u tillhom Sustainable Development Goals tidher kelma tqila, però once li inti taqbad tispjegalhom tinduna kemm huma ġiġa aware ta' dawn l-affarijiet. Hemm 17 il-gowl li qegħdin jaħdmu l-pajjiżi biex nilħquhom, però aħna morna nti tfal u għednilhom isma' kulħadd f'daqqa jrid jaħdem mhux ġast min qed imexxi l-pajjiż. U tfal bdew joħorġu b'recommendations huma ta' x'nistgħu nagħmlu biex nilħqu dawn il-miri. Propju fil-jum milli marka t-tmiem tas-sena skolastika għall-Ġnien sigriet, studenti minn 3 kulleġġi differenti jippreżentaw il-proġetti tagħhom li saru kollha minn materjal riċiklat. Wieħed mill-goals li l-iktar huwa l-qalbhom naħseb huwa Life Below Water li jibdew jgħidulek ma narmux plastik fil-baħar għax qed neqirdu l-ħut u vera jitlu fid-dettall. Ġifier naħseb dak kien l-iktar goal partikolari li vera laqathom bħala tfal. U allura issa li dawn iċkejkna huma magħrufa aħjar dwar l-ambjent u żamma tiegħu. Il-Fondazzjoni se tiqafaw? Batta lissa ħankomplu naħdmu fuq l-SDGs, dis-sena għall-ewwel darba ħankunu qegħdin nieħdu sehem fi skola sajf, ħankunu għadna tinżuru l-iskejjel bi proġett ħarira differenti, imma xorta ħankunu qegħdin niddiskutu l-SDGs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.